Benjamin, bin Veronika u Petrell, minħabba l-assenza fiżika ta' ommu u l-assenza emotiva ta' missieru, dejjem ħassu fil-periferija tal-attenzjoni taż-żewġ persuni li l-aktar kellu jkun iċ-ċentru ta' ħajjithom. Biex nuża t-terminoloġija fotografika li tant kien Jos Petrell, Benjamin kien iħossu sfukat, nieqes minn kull definizzjoni, minsi fir-rokna tal-isfond tal-perċezzjoni tal-ġenituri tiegħu. Kien ġie biżball u ħass li baqa' meqjus bħala tali, xi ħaġa li tiftakar b'kombinazzjoni waqt li tkun qed tipprova taħseb xi ħaġa oħra. L-eżistenza tiegħu kienet sekondarja, il-ħsieb li jiġi wara li tkun waqaf taħseb b'mod ikkonċentrat. Il-fdalijiet ta' ħsieb meta tagħlaq għajnejk u tipprova ma taħseb f'xejn.